Il-miżuri li daħħal il-Gvern fis-settur tax-xogħol bdew iħallu l-frott tagħhom, mhux biss fl-ekonomija ta' pajjiżna iżda anke fil-ħajja taċ-ċittadini. Clyde Polidano, żagħżugħ li sab l-impjieg tiegħu grazzi għall garanzija żgħażagħ, tkellem dwar kif ħajtu inbidlet b'mod pożittiv. Jien għamlet li differenza ħafna f'ħajti. One, apparti li tikseb l-esperjenza u t-taħriġ u tagħmel ħbib ġodda u taqsam l-idejat u hekk. Apparti hekk, enitni biex nintegra ruħi iktar fis-soċjetà. Jiena kont il-Malta Post bħala placement ġifieri u għamilt 3 xhur li kienu esperjenzi sabiħa għalija. Anka li titgħallem kif għandek tipprepara ċertu affarijiet fil-qasam tax-xogħol ġifieri. Min-naħa tiegħu Pier Fava, sit ta' negozju, tkellem b'mod pożittiv dwar il-garanzija żgħażagħ filwaqt li jixtieq li jara iktar inizjattivi li joffru taħriġ lil ħaddiema. Fl-istess waqt sostna li grazzi għar roħs fil-kontijiet, in-negozju tiegħu jista' jinvesti iktar u jħaddem aktar impjegati. Jagħmlu differenza kbira, l-ewwel nett tagħmel differenza se ngħidu meta ħaduhom il-familji. Għax inti tara li gradwalment bil-mod il-mod in-nies qed ikollhom aktar flus f'idejhom, allura ovvjament hemmhekk tajn l-ekonomija. Issa ovvjament meta inti daħlet għall-intrapriżi, hemmhekk se tajna ħafna, għax 25% isarfulek eluf kbar ta' euros li inti fis-sena qed tissejvja minn hemmhekk biex issa tużhom biex tiżviluppa l-kumpanija tiegħek. Waqt din l-attività tkellmet ukoll Daniela Xkembri, persuna b'diżabilità li x-xogħol tagħha huwa li tgħin lill-anzjani. Peress li l-ewwel 4 snin kont bil-kuntratt. Allura kollok isek tagħtih ta' qalb inti x'ħatibqa' fil-post jew le. Nista' nimmaġna. Però dawn l-aħħar sentejn kelli risposti tajbin li qiegħda tal-post. Allura isek kun iktar relax kif tgħidha. Moħħok mistrieħ. Daniela tgħid li x-xogħol tagħha jagħtiha serħan il-moħħ. Fl-opinjoni tiegħi huwa jagħti dinjità lill-persuna kif ukoll indipendenza. Għaliex ikollu serħan tal-moħħ kemm għall-persuna stess, kemm għall-ġenituri li anke ma toqgħodx tiddependi minnhom f'ċertu affarijiet.